Id-deputat prim-ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li permezz tal-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek minn din il-ġimgħa se jitqasmu biżejjed mediċini għal xarejn lil 140,000 anzjan u anzjana. Il-PYC minn din il-ġimgħa propju minn-lum ma ħadu numru ta' ġranet ħadkun qiegħda tqassam stock ta' xarej mediċini lil 140,000 anzjan illi għandna fuq l-lista tagħna. Biex daw l-anzjani kollha jkollhom stok ta' xarej tal-mediċina id-dar tagħhom u allura ma jkollhomx għalfej joħorġu minn darhom sansidranka biex imorru l-ispiżerija. Chris Fearn spjega wkoll li mill-ġimgħa se jingħalqu ċ-ċentri ta' matul il-jum għall-anzjani u aċċenna biex issa li ngħalqu l-iskejjel it-tfal ma jittieħdux ant in-nannied biex jiġi evitat kull kuntatt li jgħin biex ixeret il-virus anki fost dawk l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. F'dan il-kuntest id-deputat prim-ministru kien ċar u saħaq li għalkemm għalissa l-każijiet pożittivi għall-coronavirus kollha ġew importanti minn barra il-pass li jmiss u li dan jibda jinxteret fil-pajjiż. Sa issa d-disa każijiet pożittivi li għandna f'Malta huma kollha każijiet importati minn barra. U sa issa m'għandniex tixrid tal-virus ġewwa l-pajjiż. Però anke meta rajna x'ġara f'pajjiżi oħrajn, nistennow il-pass li imis ikun li jkun hawn tixrid ġew il-pajjiż. Il-Ministru għas-Saħħa spjega kif l-awtoritajiet tas-saħħa qed jaħdmu bi sħiħ biex tiġi evitata s-sitwazzjoni ta' bosta nies li jiġu infettati f'daqqa. Jiġri kollox f'ġimgħa. Jiġifieri jekk aħna qed nistennew li ħajmirdu tant persuni li daw kollha jmirdu f'ġimgħa. U jekk jiġri hekk allura ifisser li s-sistema tas-saħħa tagħna il-pajjiż kollu jkun iswompjat. Is-suċċess ikun meta aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.